Hawnhekk il-co-pilot site. Dan il-helikopter tal-għamla Nardi Hughes 500 serva f'Malta l-6 snin bejn l-1992 u l-1998. Il-logutenent Kurunell Nicholas Grek li jmexxi t-taqsima tal-ajru tal-Forzi Armati stqarma TVM News li minkejja ċ-ċokon tiegħu u għalkemm serva fil-pajjiż għal ftit żmien, il-helikopter u ieħor bħalu kienu nkrew għal raġunijiet speċifiċi. Dan kellhom jintużaw kemm għal taħriġ tal-piloti tagħna kif ukoll għal ċertu mission profiles differenti bħal tiftix, bħal coastal surveillance. Kien pjanati li ma jdumux ħafna fis-servizz għalfejn bħala sigħat ma tantx kien fadlilhom fuq l-airframe u fuq il-magni tagħhom. Il-ftehim mal-Gwardja di Finanza kien li malli jispiċċaw mis-servizz tagħhom dawn jiġu ritornati l-Italja. Biqbil iżda it-tella lura wieħed minnhom biss li jinsab fil-Mużew tal-Avjazzjoni tal-Gwardja di Finanza fi Pratica di Mare. L-ieħor il-Gwardja di Finanza xtaqet li jkunu jiġi donated lill-Aviation Museum sabiex huma ovvjament juru il-relazzjoni bej Gwardja di Finanza Italja u Malta. Għadu bl-istess riħa, l-smell tiegħu kif titla l-equipment ta' pizzerija li jkollu. Il-Maġġur Ivan Marmara li hu flight instructor fl-istess taqsima tal-Forzi Armati tħarreġ fuq f'Malta u lilin. Kien helikopter wieħed mill-helikopters favoriti tiegħi għaliex kien daqsxejn iktar agile u fast minn ta' qablu. Allura pa' speċi tħossok iktar free li qed ittir jiena u l-kollega tiegħi konna l-aħħar tnejn minn nies illi trenjajna fuq dan it-tip ta' aircraft. Seta' jgħodda b'waħda meta darba kien qed isuqu fi Sqallija. Niftakar l-aħħar traġett tiegħi minn Bocca di Falco għal Trapa nirrid ngħaddi bejn il-muntani u kien hemm turbulence qawwija. Ovvjament kont solo wkoll, tista' timmaġina kif bniedem iħossu. Spjega li l-helikopter kellu partikolarità. Dan il-helikopter kellna l-faċilità nistgħu nillandjaw fil-baħar għaliex ġeneralment kien ikun equipped bil-floats. Id-direttur tal-Mużew tal-Avjazzjoni Ray Polidano qalli dan il-helikopter u l-aħħar akkwist f'kollezzjoni li tinkludi 3 helikopters oħra. Dan il-helikopter isu l-sports car tal-helikopter, speċi kien jiġri ħafna, ovvjament dan kien jintuża mill-Gwardja di Finanza ħafna drabi biex jiġru wara daw speedboats qegħdin jagħmlu kontrabandu, ara kellhom bżonn helikopter li jkun veloċi. Ix-xahar ieħor in-Nardi Hughes 500 ittieħed ta' qali mit-tielet Reġiment tal-Forzi Armati f'kollaborazzjoni mat-taqsima tal-ajru tal-Forzi Armati.